persuna b'qalba tad-deb dejjem tixel il-kamra bit-tbissima ħelwa tagħha. Kien dan il-mod li Father Savio Vella iddeskriva lil Monika Tard fl-omelija tal-funeral tagħha fil-Bażilika ta' Ġesu Nażarenu f'Taslima. Preżenti għall-funeral kien hemm fost l-oħrajn ir-raba ħbieb ta' Monika, kif ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grek flimkien man numru ta' kandidati għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Monika Tard wildet fl-1 ta' Ġunju tal-1949 f'Taslima u hija om ta' żewġ tuliet, Kiris Uniki. Hi kienet gradwat b'diploma fid-drama mill-Akkademja tal-Arti tat-Teatru Malwe. Tul il-karrieri ħadmet f'numru kbir ta' produzzjonijiet fosthom dawk ta' Shakespeare, l-rwol tagħha fuq it-teatru dejjem ikun ta' prominenza. Tant li l-ħidma u l-ħila tagħha kienu rikonoxxuti fl-1984 meta ħadet l-unur tal-aqwa attriċi mill-Malta Amateur Dramatic Club. Monika Tard ħadet fama kbira fid-drama teatrali u anke f'fatt ta' serje ta' drama fuq televiżjoni, fosthom fuq Net Television fejn ħadmet ukoll fost oħrajn fis-serja f'Baħar Wieħed. Mal-ftuħ ta' Radio 101, Monika bdiet taħdem fuq numru ta' programmi fuq ir-radju bħala producer u anke bħala preżentatriċi. Leħina snin kien sinonimu mal-breakfast show fuq l-istazzjon ta' radju, fil-waqt li kienet ukoll parti f'diversi programmi fosthom mill-ġuf sal-iskola u l-magazine program Bricolage.